Kienet kampanja ta' diskussjoni, viżjoni u idejat li l-Partit Nazzjonalista jista' jatwa sabiex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Sostni dan il-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola meta tkellmet dwar il-kampanja għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista e kif awgurat li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch fejn iddiskrivit ukoll l-entużjażmu kbir anka fost it-tesserati f'din il-kampanja li ddiskrivit bħala waħda mimlija enerġija. Kellhom kampanja fejn verament ħolqu diskussjoni, għandhom il-viżjoni, kellhom l-idejat li issa rridu naraw kif natwawhom u aħna kollha bħala responsabbli, bħala rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista u attivisti fiħdanu li nimxu biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Minnaħa tiegħu l-MP David Kaza faħħar il-kampanja li kienet ibbażata fuq fatti, kampanja li wriet kemm il-Partit Nazzjonalista huwa lest li jigverna, fejn iddikjara li jitriq issa hija waħda, illi kulħadd ikun wara l-kap. Issa kulħadd wara l-kap, kulħadd wara Alex Borch, kulħadd bil-ħidma tiegħu irridu ninaqdu. Aħna diġà illum wassalna dak il-messaġġ ta' Adrian flimkien ma' Alex Borch diġà bdew jaħdmu flimkien, allura issa fadlilna waħda illi nibdew nduru kull rokna ta' Malta għawdex. L-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Aġus spjega wkoll li l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista kienet sinjal li l-Partit Nazzjonalista preparat għal futur. Huwa spjega li dan hu l-mument illi pajjiżna ikun aktar sostenibbli u jkompli jikber. Issa wasal il-mument li kienu koll il-slogan ta' Alex, wasal il-moment għal pass li jmiss. Wasal il-moment li npoġġu l-pajjiżna fuq triq ta' sostenibilità u tkabbir ġdid. Aħna rridu tkabbir ġdid. Alex Borch kien elett kap propju fis-6 ta' Settembru u fl-ewwel jiem tiegħu fit-tmum tal-partit kienu bosta reazzjonijiet pożittivi illi waslu brabta mat-tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista.